Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għal il-Gvern Nazzjonalista jwettaq il-viżjoni tiegħu għal Għawdex aħjar għal Awċin. F'attività politika fir-Raba ta' Għawdex, Dr. Borg ta' spjega tal-viżjoni tiegħu għal Għawdex fosthom bil-bini ta' sptar ġdid, flotta ġdida ta' vapuri tal-Gozo Channel, port modern u neċeċ ekonomiċi ġodda biex l-Awċin isibu xogħol ta' kwalità paga tajba f'Għawdex stess kemm mal-Gvern u anke mal-privat. Skont Dr. Borg fl-aħħar ġimgħat mijiet ta' Awċin issejħu biex fi kliemu jinqdew fl-uffiċċji tal-Ministri Awċin wara laqgħa li dawn injorawhom. Allega li l-Ministri Awċin issa jridu jixtru l-vot tagħhom billi jagħtuhom impjieg. Hawnhekk, Dr. Borg għal il-Gvern Nazzjonalista ser jaħdem ma' kulħadd, anke jekk mhux kulħadd jaqbel mal-Partit Nazzjonalista, għalli huwa jagħti garanzija waħda. Il-Gvern Nazzjonalista mhuwiex ser jagħmilhom ħsara. Semma lista ta' wedid dwar Għawdex li qal ma twettqux mill-Gvern, anke jekk il-Partit Laburista wedhom fl-2022 fosthom ix-xogħol fuq il-breakwater ta' Marsal Forn, it-tlestija tal-Mużew ta' Għawdex, il-parkeġġ b'diversi livelli f'Marsal Forn u fuq kollox il-bini ta' Sptar Ġenerali ġdid. Ir-refera għal żmien il-Partit Nazzjonalista mar fil-Gvern u qal matulu sar ġid kbira l-Għawdex li għadu jitgawda llum. Hawnhekk skuża ruħu ma dawk li ħassew li l-Partit Nazzjonalista naqashom u qal illum, ħafna qed jerġgħu jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista għaliex fi kliemu wasal iż-żmien biex il-pajjiż ikollu Gvern Nazzjonalista. Tkellem dwar laqat li jkollu fil-Partit Popolari Ewropew qal f'waħda mill-laqat li kellu fi Brussell tkellem mal-kumpanija Google biex iħajjarha tinvesti f'Għawdex. Dr. Borg qal huwa dejjem jaħseb fil-poplu meta jkun barra u mhux minnu li l-Partit Nazzjonalista jagħmel ħsara lil Malta barra l-pajjiż. Ir-rimarka li mill-laqat li kellu mal-Awċin jaħdmu għal rashom. Dawn il-mentaw li qegħdin jintesew fil-budgets tal-Gvern. U jgħid li Gvern ġdid Nazzjonalista jismagħhom u li jnaqqas il-birokrazija sabiex in-negozji jkomplu jikbru. Dr. Borg qal il-Partit Nazzjonalista huwa preparat għal elezzjoni ġenerali. Tiġi meta tiġi u sostna li ser ikompli jaħdem biex jikseb il-fiduċja tal-poplu.